Musta kisbu l-ewwel punt tagħhom fil-Malta Premier kif il-ġimgħa fil-għaxija fl-ewwel logħba minn matchday numru 2 u ma qelbu l-Sliema Wanderers bi-skor ta' 1-0. Kienet partita li Islimiżi kellhom aktar azzjonijiet ta' skor mill-avversari, madankollu fil-ġurnata Sliema Wanderers sabu l-goalkeeper avversarju David Udoh Akpan ta' Musta fil-vena li ċaħħadhom kemm il-darba milli jiftħu l-iskor f'din il-partita. Dawn kienu l-ewwel 3 punti għal Mustin wara it-telfa li ġarbu fl-ewwel matchday kontra Marsa Xlok, filwaqt li Sliema Wanderers ġarbu l-ewwel telfa wara li rebħu fil-konfront ta' l-ewwel ġurnata kontra Zabbar St. Patrick bl-iskor ta' 2-1. Kienet logħba kontrollata mill-referi Ismael Barbara u fl-ewwel taqsima kien aktar okkażjoni ta' skor fuq naħa ta' Sliema Wanderers iżda ħadd mill-żewġ timijiet ma irnexxielu jiftaħ l-iskor biex l-ewwel taqsima ntemmet fid-drota mingħajr goals. Fil-tieni 45 minuta Sliema Wanderers komplow jiddominaw il-possess u kellhom aktar azzjonijiet ta' skor tant li fit-72 minuta Sliema Wanderers kienu sfortunati li laqtu l-lasta minn xutt tal-veteran Vito Plut. Imbagħad kontra x-xira tal-lob ftit qabel 80 minuta kenna penalty moti lil Musta kif Murillo Enrique waqqa lil Prince Emanuel fil-kaxxa u ir-referi ordna penalty. Mill-11 metru mar sabiex jinkarga ruħu Leo Fernandez li eleb lil goalkeeper internazzjonali Malti Rashid Altumi għal skor ta' 1-0. Ftit ħin wara kenna lil Musta li ħadu daqqa ta' ħarta meta spiċċaw jilagħbu 10 players fil-pitch meta Junior Chukwuemeka kien muri l-tini karta safra u bekk daħal juhu xawer qabel sħabu l-oħra fit-tim. U minkejja tentativi lejn l-aħħar tal-partita mill-formazzjoni ta' Paul Zammit kienu Musta li nexxilhom jiksbu il-rebħa fil-ġurnata u bekk l-ewwel 3 punti għal riżultat li jista' jitqies bħala wieħed sorprendenti biex bekk waslet l-ewwel rebħa ta' Musta fil-kampjonat bil-plejer tal-logħba kif magħżul mill-ġurnalisti kien David Udoh Akpan, goalkeeper ta' Musta.